15 ta' Ottubru nilqakom għal din il-quddiesa mis-Santwarju Bażilika tal-Madonna tal-Karmnu. Imexxi l-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Galjakurmi. Jikkonċelebra il-Pirjol Patri Alex Xerri. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Sellem lilkom il-kol miġbura hawnhekk is-Santwarju tal-Madonna tal-Karmnu tal-Belt, santwarju li huwa għażiż ħafna u li ifakkarna kemm Marija tgħinna biex nersqu lejn Ġesu. U nsellem il-daw kollha li qegħdin iseguna fuq it-television jew midja soċjali. Nistiden lilna l-koll biex flimkien nirringrazzjaw il-Alla u nitolbuh il-barka tiegħu, l-għajnuna tiegħu għal ħajjitna u l-kelma tiegħu li tkun ta' direzzjoni għal ħajja tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Taw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-or ta' smawiet u paċi f'nati minn ta' rida tajba. Nfaħru, nberku, nadoraw, natuġġieħ, irru lek ħajra, glorja kbira tiegħek. Mulija Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulija Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulija Alla ħaruf tagħna bil-Missier. Inti tneħħi t-trubiet tad-dinja ħinna lina. Inti tneħħi t-trubiet tad-dinja il-qatar tagħna. Tiet fuq l-emmin tal-Missier ħenna nina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-Orli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija b'emmejja tajba. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Jagħmel il-mulej tal-eżerċti għall-popli kollha fuq din il-muntanja. Mejda bikelfin. Mejda bimbejjed ħelwa, blaħam imsemmen bil-mudullun u mbejjed fini. U jċarrat minn fuq din il-muntanja il-velu li kien jagħti wiċċ il-popli kollha. Għatta li kien jaħbi kollha kemm huma l-ġnus. Jeqret il-mewt għal dejjem.
jixxotta Sidi il-mulej id-dmugħ minn fuq kull wiċċ u jħassar l-għajb tal-poplu tiegħu minn wiċċ l-art kollha. Għax il-mulej tkellem u dakinhar jgħidu danu Alla tagħna, fih ittamajna li jsalvana, danu l-mulej li fih ittamajna, nifirħu u nitennew bis-salvazzjoni tiegħu. Għaxit il-mulej tinżel fuq din il-muntanja. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura iqiegħdni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jieħodni, emmu jrejjaqni. Flimkien nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wied mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Flimkien nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Int ħejji mejda għalija, quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlikli rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Flimkien nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Flimkien nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Filippin. Ħuti, naf ngħix fl-aks u naf ngħix fil-ġid, kollox drajt u noqgħod għal kollox. Ix-xaba u l-ġuħ, il-ġid u l-aks. Għal kollox niflaħ bis-saħħa ta' dawk li qawwini. Għamiltu sewwa ħafna meta qsamtu miegħi tbatijieti. Jimliekom Alla tiegħi b'kull ġid fil-ħtieġa tagħkom, skont l-għana tal-glorja fi Kristu Ġesu. Lil dan Alla u missierna, glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-missier tal-glorja, jagħtikom spirtu ta' għerf biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien lill-qassisin il-kbar u l-xjuħ tal-poplu
Ġesu reġa' qabad ikellimhom bil-paraboli u qalilhom is-saltna tas-smewiet tixbaħ lil wieħed sultan li jagħmel festa għat-tieġ ta' ibnu u bagħat għall-mistednin mal-qaddejja tiegħu biex jiġu għall-festa. Imma dawk ma ridux jiġu. U reġa' bagħat qaddejja oħra u qalilhom għejdu lill-mistednin ara il-mejda tiegħi lesta, il-barrin u l-oġġiela msemna diġà maqtula u kollox lest. Ejjew għall-festa. Iżda dawk ma tawx każ. Min mar l-għalqa, min għan-negozju tiegħu u l-bqija qabdu lill-qaddejja tas-sultan, żebilħuhom u qatluhom. Is-sultan inkorla ħafna u bagħat lis-suldati tiegħu, eret il dawk il-qattila u ħarqilhom il-belt tagħhom. Imbagħad qal lill-qaddejja tiegħu il-festa mħejjija, imma lil dawk ma kienx ta' min jistidinhom għalija. Mela morru f'salib it-toroq u sejħu għall-festa lil kull min issibu. Dawk il-qaddejja ħarġu fit-triqat u ġabru lil kull min sabu, ħżiena u tajba, u s-sala imtliet bin-nies għall-mejda. Mela jidħol is-sultan ħalli jara min kien hemm fuq il-mejda. U hemmhekk lemaħ wieħed li ma kienx liebes għall-festa tat-tieġ u qallu: ħabib, dan kif dħalt hawn m'intix liebes għall-festa? Dak tbikkem. Imbagħad is-sultan qal lil dawk li kienu qegħdin iservu: orbtulu riġlejh u jdejh u għadbuh il-barra fid-dlam. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż tas-snien. Għax ħafna huma l-imsejħin imma ftit il-magħżulin. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġel. Il-parabola illi jgħid Ġesu illum tal-festa tat-tieġ hija waħda mill-paraboli li Ġesu qal biex ifhem hawnhekk lill-qassissin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu x'ifisser tkun fis-saltna ta' Alla. Li Alla isejjaħ lilna lkoll għall-ħbiberja miegħu u li jrid li aħna nwieġbu għal din is-sejħa li għamlilna. Nafu li meta kien qed jgħid hekk lil dawn in-nies kien qed jispjegalhom ukoll kif ħafna drabi din is-sejħa ta' Alla sabet rifjut. Għalhekk dawk il-qaddejja illi marru biex iwasslu l-istedina imma jew ma tawx każhom jew daru kontrihom. Imma il-messaġġ li jrid jagħti huwa li l-Knisja imbagħad hija dik illi tiġbor flimkien il-kulħadd u li l-Knisja hija msejħa biex tkun il-familja fejn aħna lkoll inwieġbu għal din is-sejħa ta' Alla. Jien xtaqt insemmi b'xi punti li nara li jgħoddu ħafna għal ħajjitna minn din il-kelma li qed jgħid Ġesu. L-ewwel nett qed isemmi li hija festa. U da jfisser illi l-ħajja nisranija Alla jrida tkun sabiħa. Irida tkun ċelebrazzjoni ta' ferħ. Għalhekk smajna wkoll fil-fatt fl-ewwel qari meta iqabbel
il-ħajja malla bħal ikla. Ikla bikel tajjeb, binbit tajjeb, biex jgħid kemm importanti li aħna nħarsu li ħajja nisranija mhux bħala xi ħaġa li ġibilna dwejjaq jew xi pis miżjud ma li għandna, jew xi ħaġa li tfisser toqol għal ħajja tagħna, imma bħala festa. Festa fejn niċċelebraw din il-ħbiberija ma' Alla u ma' xulxin din l-imħabba li Alla jġib f'ħajjitna. Mhux dejjem kulħadd iħallina niċċelebraw b'dal-mod il-ħajja nisranija għax li jkun hemm ħafna ċirkostanzi fil-ħajja li jtelfu. Imma l-messaġġ ta' Ġesu hekk għandha tkun il-ħajja nisranija. Hekk għandna nippruvaw ngħixuha aħna u ngħinu l-oħrajn biex jgħixuha bħala festa sabiħa ta' mħabba. X'turina wkoll din il-parabola? Turina li Alla isejjaħ lil kulħadd. U hi stedina Alla ma jimponix ruħu fuqna. Għalhekk kif rajna min jaċċetta mill-le. Alla jagħmlilna proposta u jħalli lilna fil-libertà biex inwiġbuh jew le. Imma turina wkoll li Alla isejjaħ il-kulħadd. Aw meta fl-aħħar ħareġ is-sultan bat din l-istedina lil kulħadd qallu mur fit-triq u sejjaħ il-mintara għal din il-festa, ifisser li Alla irid il-kulħadd ikun parti minn din il-familja tiegħu. Ma hemmx diskriminazzjoni ta' razza jew ta' stat soċjali jew ta' ġeneru jew ta' tip jew ieħor tal-bniedem dan differenti dan aħjar minn ieħor. Alla jsejjaħ lil kulħadd. U din hija ħaġa sabiħa niftakru anke fil-Knisja. Li l-Knisja hija dik il-familja ta' Alla li trid tinkludi lil kulħadd, li Alla jsejjaħ lil kulħadd għal din il-ħbiberija miegħu. Imma mbagħad hawnhekk għandna tipi differenti ta' nies. U għaw messaġġ tajjeb ħafna l-ħajja tagħna, tipi differenti ta' nies kif ġabu ruħhom quddiem din l-istedina ta' Alla. Għandek dawk illi ħadwa kontra il-qaddejja. Jgħid l-Evanġelju żebilħuhom u qatluhom. Nafu kemm hu ikraħ il-qtil, iż-żebblieħ, anki dak li qed ngħixu bħalissa f'dawn il-ġranet li għexna u li qed ngħixu bħalissa meta naraw x'qed jiġri fl-Art Imqazza kemm hu ikraħ dan iż-żebblieħ dal-qtil. Għawed ifakkarna illi hemm ħafna insara tul is-snin imma anke llum fid-dinja li huma martri tal-fidi, li huma maqtula minħabba il-fidi tagħhom. Jgħidu ukoll fuq nies oħra illi ma ħadux kontra l-qaddejja imma li kienu indifferenti. Min mara l-għalqa, min mara n-negozju, isu wasset l-istedina u jien ma jimpurtanix. Inkompli għaddej bil-ħajja tiegħi u forsi dan huwa l-aktar messaġġ importanti anki għalina għax jista' jkollna tentazzjoni li nagħmlu bħal dawn li aħna ngħixu l-ħajja tagħna qisu Alla ma jeżistix. U meta nisimgħu l-istedina tiegħu indifferenti għalih basta nkomplu bli qed nagħmlu. U min qed jagħmel ħaġa min qed jagħmel oħra issa u jsemmi mhux affarijiet ħżiena min mal-għalqa, min mara n-negozju fihom infushom mhux ħżiena, imma qed jgħid dan nies però kienu indifferenti lejn Alla u l-istedina tiegħu, ma tawx kasu. Għexu l-ħajja qisu Alla ma jeżistix.
Mbagħad isemmi ħaġa oħra li naħseb tajjeb illi anke nifhmuha mod ċar, meta jsemmi illi sab il-wieħed, meta daħal is-sultan sab il-wieħed li ma kienx liebes għal festa tat-tieġ. U forsi aħna ngħidu jekk dawn sabuhom minn barra, mhux bil-fors daħal kif kien liebes. Imma dak iż-żmien parti mill-tradizzjoni kienet li meta tidħol jatuk il-libsa tat-tieġ. Il-libsa li tilbes għat-tieġ. U allura dal-bniedem hawnhekk kien xi ħadd li rid jieħu sehem, imma li rrifjuta dak li kien parti mill-tradizzjoni li kienet xi ħaġa miftema ma' kulħadd illi jilbes il-libsa tat-tieġ. Ried li jkollu sehem mill-festa, imma jagħmel ta' rasu. U kemm hu importanti dan il-messaġġ ukoll għalina illi aħna ma nistgħux niddeċidu aħna hekk x'jaqbel ma jaqbilx, x'joġobna x'ma joġobniex mill-ħajja nisranija u nagħmlu ta' rasna u nippretendu mbagħad li aħna parti minn din il-familja ta' Alla qisu għax infittxu biss aħna li joġobna. Dan huwa wkoll messaġġ li jgħod ħafna għal żmienna. Ma nistgħux aħna inqabblu fejn jaqbel u nagħmlu dak li jfettlilna aħna ta' rasna. Imbagħad nippretendu però li nkunu parti minn din il-festa li hija tas-sakna ta' Alla. Imbagħad hemm dawk li laqgħu l-istedina u ħadu sehem f'din il-festa li fetħu qalbhom għal-mulej li kienu lesti anki jibdlu l-ħajja tagħhom biex jimxu tassew ma' dak li jrid il-mulej. U dan huwa il-messaġġ li jagħtina llum Ġesu permezz ta' din il-parabola. Kemm importanti li aħna narfu l-istedina tiegħu, nilqgħu l-istedina tiegħu, ħankunu parti minn din il-familja ta' Alla fejn dak li jmexxina ikun l-ispirtu ta' mħabba vera lejn Alla u lejn l-oħrajn. Kemm irridu noqogħdu attenti minn dak li fixkinna, ma fl-istess waqt kemm hu sabiħ meta ngħixu l-ħajja nisranija kif irid minna Alla. U għalhekk dan li nixtieq nitolbu għalina l-koll, tolbu l-mulej biex aħna jkollna qalbna miftuħ għalih, qatt ma nfittxu li nagħmlu ta' rasna imma li nimxu mal-kelma tiegħu ħalli jkollna fina din l-imħabba tiegħu nistgħu ngħixu il-ħajja nisranija bil-ferħ, fil-paċi kif irid hu bħala festa ta' mħabba. Senqu bil-wifqa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed missier li jista' kollox iħlaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnisser minn missier qabel iż-żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul natura waħda mal-missier u bieħsa kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħaġġissem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu tifnu. Fit-telet jum għamel bejn il-wies kont il-korba mqatt u tal-assema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-santna tiegħu ma jkollix tmiem.
u fl-Ispirtu Santu mlej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu weġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqal ma'mudija waħda l-maghfira tad-dunubiet nistenna l-qawma min-nubiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ħina biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Smana nitolbu mulej. Għatina grazzja mulej li aħna dejjem nilqgħu l-istedina tiegħek għall-ħbiberija miegħek u ngħixu l-ħajja nisranija tas-sew bħala festa ta' mħabba nitolbu. Smana nitolbu mulej. Talbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm dawk li qegħdin f'Malta kif ukoll għall-kura barra minn Malta u nitolbu wkoll għal dawk li qegħdin jgħinuhom u jagħtuhom is-servizz li jeħtieġu nitolbu. Smana nitolbu mulej. Nitolbu għall-paċi fid-dinja, għall-paċi fl-Ukrajina, għall-paċi fl-Art Imqazza, nitolbu għal dawk kolli li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tal-erda, tal-disprezz lejn id-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Nitolbu għal sinodu tal-isfijiet li qed jitlaqa bħalissa Papa flimkien mal-isfijiet mid-dinja kollha kif ukoll nies oħra preżenti tolbu biex is-sinodu jkun esperjenza ta' tiġdid għall-Knisja, esperjenza tal-qawwa tal-Ispirtu li jmexxi l-Knisja fit-triq tas-sewwa. Nitolbu. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment l-aħħarjien, biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu.
Il-qamulej jittanpu l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fideli tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna naddu għall-glorja tas-sema. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem mi tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int fiħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna libnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħoffina dak li ħabbejt fih. L-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll ma nanġu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis li Alla tal-eżerċit. Srawit l-art bija bil-glorja tiegħek u sanna fl-orla tas-sema. Birek ġej fis-sem il-mulej u sanna fl-orla tas-sema. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mir-rajħibati ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-serq tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni imbirka Omm Alla Marija, Ommu Ġmiel tal-Karmelu, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, Santa Teresa ta' Ġesu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebbuk Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو ما كريستو في كريستو jingħata lilek Alla missie li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala uliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnati. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna d-dobietna bħalma naffru l-menuħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kun inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin. Ġemija. Grazzi li ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li neħħi id-dnubiet tad-dinja ħinjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Ejn kelma waħda u ruħi tkun minn fejn. Isem ta' Kristu.
ġodla tal-qabar tal-imudi feċi dawl li serna ma jum ġdid min ġoġ li jasar il-qalb tagħna faċċajt int u ħlisna mill-irbit int il-qawmin li jdina ħajja ġdida int il-qawmin li wellidna mill-ġdid il-ħelsien mill-qabar tal-imħoddi int il-qawmin li wellidna mill-ġdid int il-qawmin li wellidna mill-ġdid Nitolbu. Fiċċa kontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sem min natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Amen. Fakarkom illi nhar it-tlieta li ġej fuq stedina tal-Patriarka tal-Art Imqazza għandna l-Ispit qed nistiednu wkoll lill-poplu kollu biex jissieħeb mal-insar hemmhekk fl-Art Imqazza permezz tat-talb, permezz tas-sawm, tolbu għal paċi, għal ġustizzja, għal rikonċiljazzjoni. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Ir-rodda ħajja lillah. Ħenjin il-foqra f'qalbhom għax jissarna imwedin ħenjin dawk għal-ħaq imġewħa għax fis-saltna imberkin ħenjin jekk jobodukom mill-imħabba imċaħdin ħenjin dawk għal-ġejtum ċanfra ħabba sewa imwarbin Cantaw umlew għalkom bil-fer għax raskom kbir fis-sema jkun. Cantaw umlew għalkom bil-fer għax raskom kbir fis-sema jkun. Cantaw umlew għalkom bil-fer għax raskom kbir fis-sema jkun. Wasalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum il-Ħadd mis-Santwarju Bażilika tal-Madonna tal-Karmnu. Il-Knisja mbniet fl-1570 u għal 13-il sena serviet bħala waħda mill-knejjes parrokkjali tal-Belt Valletta, sakemm inbniet il-Knisja ta' San Pawl Nawfragu. Il-kwadru tal-Madonna ġie nkurunat fl-1881 u l-Knisja ġiet ddikjarata bħala Bażilika Minuri fl-1895. Fl-1958 beda l-bini tal-Bażilika l-ġdida wara li din iġġarfet fit-Tieni Gwerra Dinjija u tlesta fl-1981. Is-santwarju mżejjem pitturi ta' artisti magħrufa posthom Mattia Preti, Guido Reni, Francesco Zara, Giuseppe Calì u Espri Barte. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.